Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Vittoria u Joseph Tewma. Qegħdin fi żmien ta' matul is-sena wara li ċċelebrajna il-festi tal-Eid li jgħalqu Pentekoste. Żmien ta' matul is-sena jfisser il-ħajja normali, il-ħajja ta' kuljum, għaliex l-affarijiet il-kbar jitwettqu b'ħafna ħwejjeġ żgħar, bil-kwotidianità, bl-affarijiet imdorrijin ta' kuljum. Hawnhekk hija l-ikbar sfida tagħna li jiena kuljum inġeddet il-mixja tiegħi, il-fidi tiegħi wara Kristu. Għalhekk irċivejna il-qawwa u d-doni tal-Ispirtu. Għax dan l-Ispirtu Santu jenna ngħixu il-ħajja ta' insara ta' kuljum. Mhux ta' darba f'sena jew meta taħbat il-festa, imma fin-normalità tal-ħajja. Ejjew għalhekk ħuti, quddiem din l-imħabba ta' Alla fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sew u bil-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija mar jinħebba ħdejn il-wied, imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kinitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: qum u mur f'Sarefta ta' Sidon u oqgħod hemm. Jiena kmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimmek. Qam u rħiela lejn Sarefta. Kif wasa ħdejn bib il-belt kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok ġiebli f'biqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġiebli wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idejk. Hija wieġbet: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek ma għandi xejn maħbus. Abda tqiq f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħda niġbor biċtejn ħatab. Issa nħejji xi ħaġa għalija u għal-ibni u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: la tibżax, mur u għamel kif qedtli, imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli. Imbagħad għamel għalik u għal-ibnek. Għax din hi l-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael, il-ġarra ta' tqiq ma tintemm qatt u l-kus taż-żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien hi u dara kollha, u l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx u l-kus taż-żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek Alla tal-ġustizzja tiegħek, oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenna lija u isma' talbi. Intom bnedmin kemm se ddumu twebsu qalbkom għax tħobbu l-fruwa u tfittxu il-gideb. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu li l-mulej wera tieba kbira miegħi. Jismani l-mulej meta nsejjaħlu, tredu bil-biża' u la tidimbux
aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu min jurina r-risq, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Int nissilt ilena f'qalbi, aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Alleluja, alleluja, alleluja. Ek għandu jiddi id-dawl ta'kom qudiem il-bnedmin biex jaraw l-mejjel tajba ta'kom u jagħtu glorja lil-missirijietkom. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: intom il-melħ tal-art. Imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn ħliefiż biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Il-belt li tkun qiegħda fuq il-muntanja ma tistax tinħeba, anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqegħduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li jew fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Ħafna drabi jeżjes aħna nimbuttaw lilna nfusna l-isfel u naqtow qalbna. Nitilfu il-fiduċja fina. Il-Vanġelu tal-lum jurina min aħna quddiem Ġesu. Aħna l-melħ u aħna d-dawl. Però jeħtieġ li ngħixu din il-missjoni fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jeħtieġ li jien nkun il-melħ fl-affarijiet iż-żgħar kuljum u dawl fl-affarijiet iż-żgħar kuljum. Kemm il-melħ u kemm id-dawl għandhom xi ħaġa partikolari però eżjes. Il-melħ ftit trid tuża fil-borma għax jekk titfa' ħafna teqret kollox u ma jiekol ħadd xejn. Id-dawl ħudu l-eżempju ta' xema. Xema mitfija ma ddawwalx. Imma ddawwal meta hi mixewla. U fl-istess mument li hija qiegħda ddawwal, ix-xema qiegħda tinħela. U l-Vanġelu tal-lum hawnhekk qiegħed kollox jagħlaq b'dawn il-kelmiet. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li jew fis-smewwiet. Ħafna drabi però hawnhekk li niżbaljaw li meta jien nagħmel xi ħaġa tajba nistenna li kulħadd iċabċabli. Nistenna li kulħadd ifaħħarni. Nistenna li kulħadd jirringrazzjani. It-tajjeb li nagħmel inkun irrid nirċievi ir-rikompens tiegħu. Il-Mulej Ġesu qed jgħidilna
Intom dawl, intom melaħ. Imma x'tagħmel it-tajjeb terfax rasek. Żomm l-eżempju tax-xema li waqt li jiddawwal qiegħda tinħela. It-tajjeb tiegħek ħajservi biex inti tgħin il-ħadd ieħor bl-eżempju tiegħek jagħmel it-tajjeb. U biex ħadd ieħor meta jara lili u lilek nagħmlu it-tajjeb mhux ifaħħar lili imma jersa aktar lejn Alla l-Missier u jaraf ifaħħar lil Alla. Jehud jeżies fiduċja kbira fil-mulej li għamilna dawl għall-oħrajn nresqulu it-talbiet tagħna. Kun mulej mal-Knisja tiegħek sabiex bil-kelma tagħha u l-preżenza tagħha fil-ħajja tal-umanità tkompli tkun id-dawl li jdawwal it-triq ta' kull bniedem nitolbu. Jitolbuk mulej għal mexxejja tal-popli dawwalhom bl-ispirtu tiegħek biex huma wkoll jarfu jaħdmu ħalli kull bniedem isib il-paċi u s-sliem. Partikolarment nitolbu għal paċi bejn l-Ukranja u r-Russja. Nitolbu għalina il-koll. Kebbes mulej il-fidi tagħna fik. Ħeġġiġna bl-imħabba. Għatina il-kuraġġ li ma nistħux nuru u nkunu xhieda tal-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, birek mulej il-familji kollha tagħna. Għamel li jkunu tassew nuklei fejn tikber l-imħabba. Għamel li fihom ikun hemm is-sens ta' smieħ, ta' dialogu, ta' fedeltà u ta' maħfra. Nitolbu. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija biex tgħin u tħares lill-morda tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa li tobba wilda kollha li jduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. U Alla, ibnek sejħilna biex inkunu il-melħ tal-art u id-dawl tad-dinja. Enna biex blajnuna il-qawwa tal-ispirtu aħna nkunu tassew nistgħu ngħixu din il-missjoni tagħna int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba fuq is-servizz li qegħdin natuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-ħabba tagħna lejk bi Kristus Siedna.
il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħuti nitolbu biex aħna nkunu wkoll melħ tal-art dawl tad-dinja li permezz tagħna tikber fostna is-saltna ta' Alla. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li treħħi drubiet Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dik tal-mafra fuq
Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarbina li jammilna biex għal-ħnina tijek ninħallu mill-irbit taħżunietna u nimxu dejjem il-qoddim fit-triq it-tajba bi Kristus Jedna. Xtieq namlilkom avviż infakkarkom li nhar is-Sibt 18 ta' Ġunju f'dan is-santwarju fis-sala isfel sejjer ikun hawn simpożju Marjan, ġifieri ġurnata ta' tagħlim fuq il-Verġni Marija. Inħeġġiġkom biex tiġu u tattendu. Ser ikollna fostna żewġ kelliema ta' fama internazzjonali dwar it-tagħlim fuq il-Madonna. Dan is-simpożju din il-ġurnata se tkun maqsuma hekk. Filgħodu mit-8:30 sa nofsinhar, sintendi jkun hemm il-waqfiet anke tal-kafe, imbagħad mill-4 sa 6 ta' filgħaxija. Qegħdin nagħtu wkoll il-possibilità għal dawk li jridu jibqgħu magħna anke waqt l-ikel jistgħu jibqgħu għall-ikla ta' nofsinhar. Għalhekk inħeġġiġkom biex timlew il-formula tista' tinġabar minn fuq il-mejda ħdejn il-bieb intom u ħerġin mis-santwarju. Kienet ċewqa tal-Papa, il-Papa insista anke meta kien hawn fostna li fis-santwarji Marjani ikun hemm ġranet bħal dawn ta' tagħlim għal kulħadd biex id-devozzjoni Marjana tkun aktar soda u msoffija minn ċertu tagħlim qarrieq. Għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu u tieħdu sehem. Xi konferenzi sejrin ikunu bit-Taljan, imma għandkomx għax taqtgħu qalbkom, għax se jkollna wkoll l-apparat fejn ikun hemm issir it-traduzzjoni mill-ewwel mit-Taljan għal Malti. Dak li jkun li ma jifhimx it-Taljan ikun jista' jirċievi it-traduzzjoni dak il-ħin stess waqt dawn il-konferenzi. Jew ngħidu 3 Ava Marijiet u npoġġu taħt il-ħarsa ta' Omna Marija lill-morda tagħna, lill-emigranti tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.